Il-gvern falla u dan huwa mument li fih il-poplu għandu jingħaqad biex isemma leħnu. Qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta ħabbar il-protesta nazzjonali li qed tissejjaħ għad-9 ta' Marzu fil-Belt Valletta. Nafu li dan huwa poplu onest, poplu biżel li jrid jimxi l-qudiem. Il-gvern ittradixxa il-fiduċja illi jingħata. Id-demokrazija mhijiex eżerċizzju ta' 5 snin biss permezz tal-vot. Dan huwa mod ieħor kif inti tesprimi id-demokrazija. Dan huwa l-mument li int issemma leħnek. Ingħaqad magħna fil-protesta tal-ħadd 9 ta' Marzu quddiem il-Parlament. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, Bernard Grech tal-lista sħiħa ta' momenti u sitwazzjonijiet li fihom il-gvern falla totalment, bl-aħħar każ ikun dak ta' droga li jinsterqet mill-beriks tal-EFM u l-mossa biex jiġi ristretti dritt taċ-ċittadin li jiftaħ inkjesta maġisterjali. Gvern li falla fejn tidħol int. Gvern li fallik. Prim Ministru li jkompli jfalli għaliex jieħu u jrid jibqa' jieħu deċiżjoni ħżiena. Għal dan kollu u għal dak li qed jeffettwak personalment. Int se tkompli issemma leħnek fil-protesta. Kien hawn fejn Bernard Grech fakkar illi biex isalva lilu nnifsu Robert Tabela ma aċċettax ir-riżenja tal-Ministru Byron Camilleri. U din il-ġimgħa reġa' kellu l-istess għażla bejn li jagħmel dak li hu sewwa u jieħu l-pożizzjoni favur il-poplu jew li jagħmel kollox biex jipproteġi lilu nnifsu. U għal darb'oħra reġa' mar għattini waħda. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna l-poplu qed jibgħat messaġġ ċar li jrid il-bidla. Dan huwa mument ieħor fejn int turi li int m'intix taqbel mal-gvern. Mument fejn ħantuk l-opportunità turi id-diżapprovazzjoni tiegħek. Fejn waħdek forsi tħoss li l-vuċi tiegħek hija maħkuma flimkien fil-pjazza tista' semma leħnek. Turi li int trid bidla, li m'intix kuntent bi gvern illi jrid joħnoq il-libertà. Titturi li l-politiku ma jiġix fdat biex isalva lilu nnifsu, imma biex jagħti direzzjoni. Bernard Grech insista li dan huwa gvern li għax ma ppjanax qed ifalli f'kull aspett mill-logħli tal-ħajja għat-traffiku kontinwu, mis-settur tas-saħħa għall-mediċini out of stock. Dan il-gvern f'din it-tielet leġislatura mhux biss ejja imma wkoll mhuwiex iffukat. Mhux iffukat fuq dak li qed jolqot lilek. Għaliex dan huwa gvern imnawwar, gvern imsewwes minn ġewwa. Marija Borċ, Net News.